Insellmilkom. L-iskrittura mqazza hija l-ktieb talla u tatina tarif siwi u vera dwar Alla li huwa l-ħallieq ta' kollox, li huwa fl-aħħar mill-aħħar ukoll il-ħallieq tagħna. Matul l-iskrittura Alla tkellem permezz tal-profeti sabiex jgħaddilna informazzjoni li aħna jeħtieġilna sabiex nitlu f'xirka miegħu u nkunu ħbieb miegħu permezz ta' Ibnu Ġesu Kristu. F'Iżajja pereżempju jgħid ma' min mela x-xekkuni, jew ma' min tqabbluni jgħid il-Qaddis. Erfgħu għajnejkom u araw min ħalaq dawn il-kwieker, dak li joħroġ l-eżerċiti tagħhom Bilat u jsejħilhom kollha Bilat, jsejħilhom bisimhom u li bil-kobor tal-qawwa tiegħu u bis-saħħa tas-seta' tiegħu ħadd minnhom ma jonqos. Hawnhekk qed jgħidilna li Alla huwa l-ħallieq tal-univers. Minnu, bih u għalih u mal-ħwejjeġ kollha. Il-għan tal-bniedem speċifikament huwa li aħna narfu lil dan Alla, mhux Alla li forsi ksibbilna idea dwaru mit-tradizzjoni, jew minn dawk li qalulna l-antenati tagħna. Imma aħna responsabbli illi nsiru mitla ta' dan il-ktieb qaddis sabiex narfu lil Alla. Min huwa Alla? L-ewwel Alla huwa spiritu. Meta Ġesu tkellem mal-mara Samaritana, għalilha Alla huwa spiritu u dawk illi imuh jeħtieġ li imuh fl-ispiritu u fil-verità. Tkun xi ħaġa assurda jekk aħna nippruvaw nillimitaw lil Alla u nkejluh bil-kejl tagħna, bil-kejl uman tagħna. Aħna naraw lil xulxin u nmissu lil xulxin. U allura dik hija prova tal-eżistenza tagħna. Alla huwa ogħla minn dak li ħalaq. Huwa s-suprem. U allura mhijiex xi ħaġa assurda, mhijiex xi ħaġa improbabbli meta l-iskrittura tgħid li Alla huwa spiritu u allura invisibbli. Għalkemm huwa preżenti kullimkien ma narawhx. Alla huwa spiritu. Infatti wkoll Alla fih u minnu nnifsu huwa infinit. Dan il-konċett huwa tant kbir għalina illi il-moħħ tagħna, l-intelligenza tagħna hija mhijiex kapaċi illi tifhem l-infinità. Aħna nkejlu l-età tagħna, nkejlu d-distanza minn post tal-ieħor, però Alla huwa bla fini, Alla huwa bla limitu. Meta żvela lil nnifsu lil Mosè għallu jien li jien. U ċe Alla li huwa eżistenti minnu nnifsu, anke f'Ġob, il-patriarka Ġob, kellu jammetti u jgħid tista' inti ssib il-kobor bla qies ta' Alla, tista' inti ssib il-limiti ta' min jista' kollox, ogħla hu mismewwiet. X'tista' tagħmel int? Aktar l-isfel mis-salta tal-mwiet, x'tista' tifhem int? U allura rridu nersqu lejn dan Alla b'umiltà u b'sottomissjoni li aħna nirċievu minn għandu dak li huwa qal dwaru nnifsu. L-iskrittura tkompli tarrafna illi Alla huwa suffiċenti fih nnifsu. U ċoe Alla fil-vera sens tal-kelma m'għandu bżonn il xejn u l-ħadd. Qabel il-ħolqien kull ma kien hemm huwa Alla. Alla Trinità, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Alla li huwa imbierek fih nnifsu u ċoe ħieni, kuntent fih nnifsu u m'għandux għalfejn illi ifittex xi ħaġa barra minnu nnifsu. Allura tgħidli mela għalfejn jeżistu affarijiet li mhumiex Alla, il-ħolqien, il-siġar, il-widien, il-muntanji, il-baħar, in-nies. Allura maħabba. U Alla min-natura tiegħu jikkomunika lil nnifsu u jrid illi l-barka tiegħu jgħaddija lil ħaddieħor. U appuntu għalhekk sar ħolqien. Fil-għan u fid-digriet etern tagħna, Alla fil-bidu ħalaq is-sema u l-art appuntu biex ikun jista' jikkomunika t-tjieba u l-imħabba tiegħu lejna il-bnedmin. L-iskrittura tarafna wkoll li Alla huwa glorjuż. Alla huwa ta' fama li ma bħala Stefnu pereżempju meta ddefenda lil nnifsu quddiem il-qorti tal-Lut qal Alla tal-glorja kellem lil missierna Abraham meta kien
għadu fil-Mesopotamja, Alla tal-glorja, Alla li huwa tal-ġmiel li ma bħalu. Alla wkoll imbierek fih innifsu. Alla huwa perfett. L-idea ta' perfezzjoni għalina hija xi ħaġa relattiva. Artist joħloq kapolavur perfett, però ovvjament aħna bil-kelma perfetta ma qed nifhmuha li il-bniedem sakemm kapaċi jasal. Alla huwa assolutament perfett. Jiġifieri ma jistax iżid fil-perfezzjoni tiegħu u lanqas jista' inaqqas fil-perfezzjoni tiegħu. U minn dak lat allura Alla huwa immutabbli u ċoe ma jinbidilx. La darba huwa perfett u allura ma jistax itejjeb lilu nnifsu u lanqas jista' wkoll illi inaqqas mill-grad ta' perfezzjoni tiegħu. Konċett ieħor illi aħna nsibuh diffiċli biex naċċettaw huwa l-eternità ta' Alla. Ma kienx hemm bidu għal Alla eżista minn dejjem. Mosè pereżempju fit-talba tiegħu Salm 9 jindirizza lil Mulej billi jgħidu Mulej, int kont għalina kemm minn nisel għan nisel. Qabel ma twieldu l-muntanji, jew qabel ma jint għamilt l-art u d-dinja minn dejjem għal dejjem, int Alla. U appuntu meta aħna nħarsu lejn il-muntanji, xi ħaġa affaxxinanti, pereżempju ħadd darba kont qed nisma' dokumentarju fuq kif issawret il-muntanja Everest fil-Himalajas, għandna prova konkreta illi fil-quċċata tagħha nett hemm fossili tal-baħar. Bebbux u ħleq oħra. Din il-muntanja xi darba kienet, jew dan il-materjal dal-blat xi darba kien fil-qiegħ tal-baħar. U dan muntanji iffurmaw. Kif iffurmaw m'għandniex eżattament ma nafux kif, però Mosè jgħidu qabel ma twieldu l-muntanji. Ġifieri meta fi żmien primordjali tad-dinja, fi żminijiet bikrija, Alla diġà kien hemm għax Alla nnifsu għamel id-dinja tagħna sabiex il-bniedem jgħix fiha. Alla huwa inkomprensibli, huwa futili għalina li nippruvaw nifhmu il-modijiet kollha tagħna. Ċertament, meta aħna nistudjaw l-iskrittura, meta aħna naħsbu dwar l-eżistenza tagħna, dwar l-univers, jinħolqu diversi mistoqsijiet. Sikwit għandna ħjiel ta' risposta fl-iskrittura, però ċertament ħafna mistoqsijiet jibqgħu mingħajr tweġiba. Għaliex? Għaliex l-erf tal-Alla ma nistgħux nilħuha. Pawlu l-Apostlu meta iddiskuta topic diffiċli ħafna dwar il-predestinazzjoni, jikkonkludi billi jgħid kobor bla tarf tal-għana, sew tal-erf u kemm tat-tarif tal-Alla. Kemm ma jistgħux jinkixfu l-ġudizzji tiegħu u t-traqat tiegħu ma jistgħux jinstabu. Għax min għara fil-ħsieb tal-Mulej, jew min qatt taħ parir. Ekku, Alla huwa inkomprensibli. Nifhmu xi ħaġa dwaru, però ċertament ma nistgħux nifhmu kollox dwaru. Bħalma tazza tesa ftit ilma, però ċertament ma nistax tesa l-ilmijiet kollha tal-oċean. Alla jinsab kullu kien. M'hemm ebda post fejn Alla mhuwiex. Infatti l-ħolqien jeżisti f'Alla. Tantu hekk li David f'Salm 139 jgħidu fejn naħrab mill-preżenza tiegħek. Jekk nagħmel sotti fis-salta tal-imwiet inti qiegħed hemm. Jekk jiena nola bil-ġwenħajn tal-ajkla inti qiegħed hemmhekk. Alla jinsab kullu kien. Alla wkoll jista' kollox. Jista' kollox skont il-karattru qaddis u għaref tiegħu. Alla ma jistax jagħmel affarijiet assurdi, hija kontra n-natura tiegħu, Alla ma jistax jagħmel dnub, Alla ma jistax jikdeb, Alla ma jistax jaqarraq, da kollha huwa kontra n-natura tiegħu, però ċertament Alla kapaċi u infatti jagħmel dak kollu illi skont ir-rieda qaddisa tiegħu irid illi jagħmel. Alla huwa wkoll l-iżjed qaddis. Il-karatteristika maġġura illi tant issemma matul l-iskrittura hija l-qdussija tagħna. U ċoe Alla huwa fuq livell apparti għalih. Kemm fil-purità tiegħu u kemm fl-eċċellenza morali tiegħu. Tantu hekk li Ġesu meta darba mar żagħżugħ li
fil-moralità terlu li huwa żagħżugħ tal-affarijiet tiegħu. U tas-żagħżugħ saqsih Ġesu x'għandi nagħmel biex nirt il-ħajta dejjem. Mgħallem tajjeb, x'għandi nagħmel biex nirt il-ħajta dejjem? Ġesu qallu għalfejn isseħli tajjeb. Hemm wieħed biss li hu tajjeb, Alla. U l-idea tagħna dwar tjubija u qdusija rridu noħduha mingħand Alla. Alla huwa s-sors ta' kull qdusija. Jekk naraw persuna li hija ta' karattru tajjeb, dik hija r-riżultat tal-grazzja tagħna illi tkun qiegħda taħdem fih. Alla huwa wkoll l-iżjed ġust. Nistgħu nisarħu rasna illi Alla irott lil kull bniedem skont emilu. Fil-ġudizzju finali ħadd ma jkun kapaċi u jgħid jew jilmenta illi irċieva xi ħaġa illi ma kienx jistħoqlu jirċevija mingħand Alla. Alla kif ngħidu fil-kredu li tallimna mill-infanzja tagħna, Alla jippremja lit-tajbin u jikkastiga lill-ħżiena. Abraham ukoll meta kien marraf dwar il-qirda imminenti tal-bliet ta' Sodoma u Gomorra, li Alla qallu jaqgħu l-imħallef tal-art kollha ma jagħmilx is-sewwa u nistgħu ngħidu iva ċertament. Alla jagħmel is-sewwa huwa rett huwa ġust u irott lil kull bniedem skont l-imġiba tiegħu. Alla huwa l-iżjed ħanin u mimli grazzja. Hawnhekk nibdew naraw il-ġmiel ta' Alla. Alla li huwa favur tagħna. Alla illi huwa grazzjuż lejna. Fejn aħna suppost niġu ikkastigati għadnu, Alla għażel illi jikkastiga lill-ibnu u liben volontarjament ried bħala raj tajjeb illi jagħti ħajtu għan-naġġ tiegħu. Hawnhekk naraw l-imħabba fenomenali tal-imħabba inkredibbli tal-Alla. Tantu hekk li Ġwanni jgħid Alla hekk ħabb id-dinja, meta jgħid id-dinja ġifieri nies li kienu ribellużi, nies li huma kontra Alla, nies ma jidux jafu b'Alla. Alla kab id-dinja li tal-liba waħdini tiegħu biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Appuntu Alla żvela lil nnifsu jgħidilna dwaru biex aħna nersqu lejh. Nersqu lejh kif inhu. Nersqu lejh b'indiema sinċira, nersqu lejh għaliex skont il-wiegħda ta' Ġesu Kristu għal dawk kollha illi jiġu għandi jiena ċertament ma nkeċċihomx il-barra. U allura huwa Ġesu Kristu liben illi jiżvelanna jurina minu ta' bilħaq Alla. Fil-ħajja, fil-ministeru tiegħu Ġesu wera min u tassew Alla li dwaru qegħdin nitkellmu. Il-klejm tiegħu hija waħda tremenda. Meta jgħid min jara lili ra lill-missier li bagħtni. Ġesu huwa ir-rappreżentazzjoni perfetta u eżatta ta' Alla il-missier. Ġesu ġie fid-dinja appuntu biex jaqarribna mal-Alla, biex jressaqna lejn Alla. U l-ġust illi ta' ħajtu minn flokna l-inġusti sabiex jressaqna lejn Alla u Alla jsir għalina missier. Missier ta' smawiet, missier illi jifimna, missier illi jgħadirna, missier illi ċertament jatina il-milja tal-barka tiegħu. Ħafna nies meta nitkellmu dwar Alla jiddejju, ma jkunux jibdu jkomplu f'dan is-suġġett, però ovvjament illa għaliex ma jafux il-Alla. David illi kien jafu lill-Alla jgħidlu inti turini l-modja tal-ħajja quddiemek hemm il-milja tal-ferħ fuq lemintek hemm għaxqa għal dejjem. Min jafu lill-Alla isib il-pjaċir, is-sodisfazzjon u l-kuntentizza kollha tiegħu fih. Aħna nsiru u li Alla permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. Ersaq lejn Ġesu, Ġesu iresqek lejn Alla biex inti tixxierek miegħu, timxi miegħu u jkollok tama minn issa, tama li tissarraf f'ħajja eterna fil-ġenna